Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familja Zara. Illum eżies 14 ta' frar il-Knisja tiċċelebra it-tifkira ta' żewġ patruni Ewropej, San Ċirillu u San Metodju, li kienu predikaturi li waslu il-kelma tal-Alla lejn il-popli Slavi. Jew hekk nitolbu biex f'dawn l-artijiet fejn dawn il-qaddisejn għaddew jiżiraw il-kelma ta' Alla ikomplu jozzu il-fidi nisranija, kif ukoll nitolbuhom biex aħna narfu bħalhom nibnu l-ħajja tagħna fuq il-kelma ta' Alla li lilna il-Knisja twasslilna ta' kuljum. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti dawwalt lil-ġnuż Slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Ċirillu u San Metodju. Dawwal lil-qlubna bit-tagħlim tiegħek u għamel li l-koll nkunu poplu wieħed maqut fl-istqarrija ta' fidi vera. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk kien meħtieġ li l-kelma tal-Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi jintom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna ser induru fuq il-pagani. Għax hekk ordna għandna il-mulej. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u dak kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej beqgħet tixteret mal-art kollha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjar u ngħidu flimkien: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru il-mulej ġnus kollha, sebħu popli kollha, ngħidu flimkien. Għax kbira hi t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Il-mulej ikkonsagrani biex iwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Alleluja. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur u qalilhom: il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pup. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq. U fit-triq isselmu l-ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu isliem lil din id-dar. U jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu wixorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt fejn fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qiegħdu qudiemkom, fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies ngħidulhom is-saltna ta' Alla wasletilkom. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum eżjes huwa ħafif, iżda nistgħu ngħidu wkoll li huwa ftit tqil. Ħafif għax ċar, m'hemmx xi tfisser. Però hemm periklu li meta smajnieh, partikolarment intom, il-lajċi, tista' tgħid u iwa dak mhux għalina qed jgħid, dak għall-qassisejn. Il-qassisejn iridu jmorru ixandru lil Kristu. Hawnhekk San-Luqa jagħmel dettall interessanti. Ma jibgħatx lill-Apostli l-12, imma jaqbad 72 persuna minn dawk li kienu jmorru dejjem jisimgħuh. U lil dawn ukoll jagħtihom l-istess missjoni u jgħidilhom: morru u xandru li s-saltna ta' Alla waslet. U hemm partikolar dettall veru sabiħ. Fid-dar fejn tidħlu ngħidu isliem lil din id-dar. Din hija l-missjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Din hija l-missjoni ta' dawk li jisemgħu il-kelma ta' Ġesu. Ġesu lili u lilek qed jibgħatna biex fejn immorru inwasslu il-paċi ta' Alla. Kemm sabiħa. Tieħu gost meta xi ħadd isellimlek u taf li qed jixtieqlek il-ġid. Ħafna drabi ngħidu anke nawguralek is-saħħa. Però l-akbar ħaġa li għandna nawguraw il xulxejn eżies mhijiex tant is-saħħa, imma akbar mis-saħħa hija li f'qalbek ikun hemm il-paċi ta' Alla. Li jiena u int inħossuna maħbubin ta' Alla. Illum ukoll jiġi ċelebrat il-jum tal-maħbubin, imma l-imħabba mhijiex darba fis-sena. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Aħna naslu biex inħobbu il-bniedem li mħabba tiegħu tikber daqskemm iħossu maħbub minn Alla. Għalhekk il-mulej Ġesu il-dawn 72 dixxieplu jibgħathom jgħidilhom fid-djar li tidħlu għejdilhom isliem għalikom, isliem il-paċi ta' Alla ħadd tkun f'ikom, f'darkom, f'qalbkom. Imbagħad qed jgħidilna wkoll itolbu l-sit il-ħsad biex ikun hawn aktar persuni li jwasslu isliem. Dik li għandha bżonn id-dinja li fiha ngħixu eżies.
għandha bżonn persuni li jikellmuna, li jresquna dwar Alla. Għandna bżonn persuni li jenuna induqu u narfu l-imħabba ta' Alla biex aħna tassew ngħixu fis-sliem. L-aħwa qaddisin Ċirillu u Metodju kienu messaġġiera tal-paċi fost il-popli Slavi. Nitolbu lill-Alla biex bl-interċessjoni tagħhom jgħin il-Knisja tkompli tkun sinjal ta' għaqda u sliem fost il-popli kollha. U ngħidu għalhekk għaqqad mulej il-poplu tiegħek, għaqqad mulej il-poplu tiegħek. Għal-Knejjes insara biex jimpenjaw ruħhom ħalli jneħħu kull firda bejnietom nitolbu. Għal-popli tal-Ewropa, partikolarment għall-Ukranja, biex tieqaf il-gwerra u hekk il-popli jistgħu jgħixu fil-paċi u s-sliem nitolbu. Għalina li qegħdin jieħdu sehem f'din l-Ewkaristija sabiex nimpenjaw ruħna li nifmu dak li niċċelebraw u ngħixuh fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Jitolbuk mulej għall-familji tagħna u bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu ixħed fuqhom kull barka tiegħek biex is-sliem tiegħek jammar f'kull familja nitolbu. Jitolbuk mulej għal-morda tagħna, dawk il-persuni li jduru bihom, sabiex huma wkoll jarfu ikunu xhieda tal-imħabba tiegħek nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla fil-qaddisin tiegħek Ċirillu u Metodju, inti tajtna eżempju u għamiltilna stadina għal-missjoni. Isma' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għenna sabiex aħna wkoll inkunu tassew strumenti tal-paċi tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek qed joffrilek f'ġieħ l-isqfijiet San Ċirillu u Sant Metodju biex ikun ta' glorja għalik u ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ċirillu u San Timotju,
inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għolet tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġġej fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ġogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San Ċirillu u Metodju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
حروف تعلق حروف تعلق لتناخد نبيتة الدنيا حروف تعلق لتناخد نبيتة الدنيا أتينا الباci. دانو الحروف تعالى دانو اللي ينخد نبيت الدنيا هن ينداوك اليوم مستيدنا على الكلات الحروف جسم تكريستي خارستي
Nitolbu. Irċivejna mulej sagramenti ta' sema fit-tifkira ta' San Ċirillu u San Metodju. Għamil li naraw ilena ta' dejjem li l-ħwejjeġ qaddisa li f'din id-dinja niċċelebraw taħt il-velu tal-misteru bi Kristus Siedna. Indu fl-imkien tleta Marijiet il-Lumna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.